Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija prova jnaqqas mill-kobor tal-inkwiet fil-Partit Nazzjonalista billi qal li dan hu proċess naturali. Delija qal dan meta kien intervistat fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd filgħodu. Mela, ġimgħa importanti ma mhix ġimgħa aħħarija, lajja l-bidu laqas it-tmiem mija parti minn proċess. Il-proċess naħseb illi kien evidenti illi fis-sajf li għadda kellu jibda, kien ħajibda. U mal-medda ta' żmien dan il-proċess kien fin-natura tiegħu ħajkollu intoppi ħajkollu min ma jaqbilx, min jopponi, min ftit, min ħafna, min fil-pubbliku, min mhux fil-pubbliku. Adrian Delija qal dan ftit tal-jiem wara li fuq iswed fuq l-abjad qal li l-inkwiet qed jivvintaħ il-Partit Laburista. U dil-kustjoni tal-firda u mhux firda, eċetera, dik irid ipinġi għal-Labor ħalli ħajpinġi. Delija qal li l-Partit Nazzjonalista jrid jinbidel. Però nwieġbu l-Partit Laburista li fis-stqarrija qal li jekk verament Adrian Delija jrid jagħmel bidla fl-oppożizzjoni, l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel hija li wettaq id-deċiżjoni tajba li kien ħa imbagħad irtira minnha li jwarrab lil Simon Busuttil. Jekk ma jagħmilx dan il-falliment ta' Busuttil u r-responsabilità tal-kidba Grant se jqbgħu tiegħu wkoll. Sakemm isib il-kuraġġ jagħmel dan kollu il-veru kap tal-oppożizzjoni huwa mill-ġdid Simon Busuttil qal il-Partit Laburista. Intant Adrian Delija kien negattiv kemm felaħ meta tkellem fuq il-pajjiż. Saħansitra minkejja l-istudju xjentifiku tal-NSO qal li l-faqar huwa fl-inqas kemm ilha tinżamm l-istatistika mill-2005 skont Delija għandna l-agħar faqar fl-istorja. Kif jista' jispjega l-Gvern illi fl-aqwa żmien hawn l-agħar faqar? Iktar minn hekk Delija qal li mhux isiru ebda proġetti kapitali. Irridu naħsbu nippjanaw fi proġetti kapitali għal-futur. Mhux ebda proġett kapitali għal-futur. Dan minkejja li kull fejn wieħed idawwar wiċċu jara xogħlijiet fit-toroq u bini ta' skejjel ġodda fost ħafna proġetti.